Il-parroċċa ta' Ħażabbar se tibbenefika minn finanzjament mill-Ministeri responsabbli mill-Intern u mill-Kultura sabiex tirrestawra l-Kopla u t-Teatru Notre Dame, magħruf aħjar bħala s-Sala tal-Kappillan. Dan tħabbar mill-Ministri Byron Camilleri u Owen Bonnici fil-preżenza tal-Arċipriet tal-parroċċa Fader Roderick Camilleri. Stqarrija tal-Gvern qalet li maż-żmien il-binja soffrit diversi ħsarat b'mod speċjali fil-Kopla u fis-Soqfa li ntqal qed jaffettwaw ukoll il-valur artistiku li jinsab ġewwa. Is-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja ntqal u ferm aktar minn binja u parti integrali mill-identità u l-fidi tal-komunità Żabbarija u ta' eluf ta' pellegrini li jżuruh kull sena. L-Arċipriet tal-parroċċa laqa b'sodisfazzjon dan l-investiment. Hekk quddiem din il-ġenerożità, hekk inkunu l-kol grati bħala poplu Żabbari, fisem anke wkoll il-Maltin hekk li jiġu jżuru dan is-santwarju biex inkomplu nieħdu ħsieb il-wirt li ħallewna mis-sirrijietna u nkomplu nkabbru anke id-devozzjoni tagħna lejn il-Madonna tal-Grazzja. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ġie kwotat jgħid li dan il-proġett sa jqis li dan il-post li hu fost l-aktar siti reliġjużi f'Malta ta' importanza storika u kulturali jibqa' joffri ambjent dinjituż u sigur u jkompli jservi bħala punt ta' laqa u ta' għaqda għall-komunità. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici stqar li dan l-investiment jikkonferma l-viżjoni ċara tal-Gvern li jkompli jagħti priorità lill-identità kulturali u reliġjuża tal-pajjiż u qal li żgura wkoll li l-ġenerazzjonijiet futuri ikunu jistgħu jgawduh u japprezzawh.